l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Buħadda stilef ħajtu zbata xohra ġew salvati war operazzjoni ta' salvatax fi zona tal-porta ċirkewa marufa bħala ta' wara li l-gruppi li kienu parti minnum sabur ruħhom f'difikulta meta kienu fil-bahar. Il-kasseħ għal-ħabta ta' sija 20 ta' wara nof sinar, friħ u bahar għalil. il pulizija fl-imkima membri mil-forzi armati ta' Malta u mid-Departiment tal-Protezzjoni ċivili marru immedjatament fuq il-post u fostu ħrajm dewt tal-bahar u lajru. Erba personi r l-art F' il-post is diversi timijiet mediċi biex jassistu fejn erba' tirġiel ittieħdu l-isptar mater dej għal kura medika. Fil-waqt li saru interventi għall-ewwel għajnuna anke minn fuq il-post. Wieħed minnhom sfortunatament ġiet ċertifikat mejjed ftit wara fil-waqt li l-kundizzjoni tal-oħrajn għadha pendenti. Kawża ta' dan l-inċident is-servizz tal-gowżow il-ġiel sospis għal xi ħin sakemm instabu l-persuni kollha. Bil-każ ġiet infurmat l maġistrat tal-Assa Gabriella Lavella li ħatret inkjesta maġisterjali fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizzi hija għadhom għaddejjin.